Id-diplomatiċi Maltin li nġibu lura Malta mill-Libja nhar il-Ħadd kienu taħt pressjoni politika qawwija u ma kienu qed jiġu medda b'diversi telefonati u messaġġi li bdew jitolbu biex l-Ambaxxata Maltija tibda tirrikonoxxi l-Parlament ta' Tripli. Dettalji dwar dan tom il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella. Din il-pressjoni politika eskalat wara li fis-6 ta' Novembru il-Qorti Kostituzzjonali tal-Libja iddeċidiet li fl-elezzjoni ġenerali kien hemm xi irregolaritajiet. Huwa spjega kif Malta bħal pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u n-Nazzjonijiet Magħquda qed tirrikonoxxi l-Gvern ta' Tobruk bħala dak leġittimu. Fil-fatt id-diplomatiċi kienu qegħdin ikunu mitluba mill-Gvern ta' Tobruk biex ma jagħmlu l-ebda kuntatt mal-Parlament ta' Tripli. Maqbudin f'din is-sitwazzjoni, dawn id-diplomatiċi ma setgħux jagħmlu aktar xogħolhom u l-Gvern Malti ħass ħtieġa li jevakwhom. Il-Ministru fisser kif din ma kienitx deċiżjoni faċli. Fimni kienet deċiżjoni penuża, ma għax biex noħodha, però ħadniha wara ħafna ħsieb u ħafna kalkoli. Il-kalkolu kien l-ewwel qabel kollox li nkunu ċerti li nistana fl-ambaxxati barra ma jiġux alla ħares qatt sottomessi għal xi ħsarat personali u nkella teddid personali. Ma nistax ngħid li kienu waslu f'xi livell daqshekk allarmanti, però kien jidher ċar illi l-pressjoni qed tiżdied bil-mod il-mod. Il-Ministru Vella żied li l-Ambaxxata Maltija fil-Libja ma nagħlqitx iżda x-xogħol uffiċjali huwa wieqaf. Il-Ministru Vella għamel ukoll appell biex kemm jista' jkun il-poplu jevita li jivvjaġġa lejn il-Libja. U fakkar ukoll li reġa' nfetaħ iċ-ċentru ta' kriżi għal min ikollu bżonn l-għajnuna.